Isaac Grek ta' 23 sena mill-Marsa baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li nqabad jisraq fil-fatt mill-pulizija minn ħanut f'Raħal Ġdid. Il-każ seħħ il-ħadd tal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm raġel suspettuż li bes ħudi u maskra f'ħanut fi triq ħażabbar Raħal Ġdid. Il-pulizija marru mill-ewwel fuq il-post u kif daħlu fil-ħanut sabu lil kaxxiera li kienet tidher imbeżża kif ukoll liż-żagħżugħ. Iż-żagħżugħ mill-ewwel ħareġ jiġri barra u l-pulizija ġrew warajh u bdew jagħtu l-ordnijiet biex jieqaf. Iżda wan jora dawn l-ordnijiet. Il-pulizija eventwalment qabditu imma baqa' jirreżisti. Waqt li kien qed jirreżisti nutaw li kellu sikkina fuqu u għalhekk kellu jintuża it-taser biex iż-żagħżugħ jiġi kontrollat u arrestat. Minn stħarriġ li sar ħareġ li l-akkużat għeddet lil kaxxiera mara ta' 27 sena b'sikkina u talaba l-flus. Iżda f'dak il-ħin eżatt waslu l-pulizija. Ħadd ma weġġa' f'dan il-każ. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Joseph Gatt il-prosekuzzjoni akkużat ukoll iż-żagħżugħ li kisser il-kundizzjonijiet ta' żewġ każijiet separati. L-akkużat wieġeb mhux ħadd u l-avukat difensur talab għal ħelsien mill-arrest li ma talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni.